Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo konferma fil-Parlament li l-kuntrattur li kien suppost tħallas 500,000 euro għal xogħlijiet fil-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada fil-fatt tħallas €1,000,000. Din il-konferma ngħatat meta l-Ministru Bartolo wieġeb mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista George Pulicino li staqsi lill-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol jgħid kemm tħallset b'kollox kumpanija mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada mill-bidunet tal-kuntratt b'konnessjoni mal-offerta li nħarġet. Il-Ministru konferma li l-kumpanija tħallset kważi €963,000 euro. Fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista George Pulicino sosta li l-Ministru tal-Edukazzjoni għandu jagħti spjega lill-poplu dwar l-iskandlu li seħħ fl-FTS. Mhux biss dwar l-aspett finanzjarju, iżda anke dwar in-numru ta' impjegati fil-fondazzjoni li żdiedu minn 20 għal 41 meta x-xogħol naqas. Mill-elezzjoni daħal CEO ġdid tal-fondazzjoni li nħatar mingħajr ma kien hemm applikazzjonijiet minħabba li skont il-Ministru Bartolo kien hemm l-urġenza. Il-qofol tal-iskandlu jdur madwar Edward Caruana, il-kanvaser tal-Ministru Evarist Bartolo, li dam sentejn qassam iċ-ċekkijiet lil kuntratturi b'lidejn b'valur ta' iktar minn 8 miljun euro, affarijiet li qatt ma saru qabel. Id-Deputat Nazzjonalista George Pulicino saħaq li l-Ministru Bartolo m'għandux jistaħba wara l-libelli għaliex il-poplu qed jistenna li jgħid dak li jaf u dak li seħħ.